l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Ministeru għal-Għawdex nida l-programm kulturali għal-rebbija li se jkun mifrux fuq siġġimat u li se jolqot il-gosti tal-familja kollha. Uħut mill-attivitajiet li se jiġu organizzati bħala parti minn dan il-programm jinkludu Science in the Citadel, il-kunċert Memorji, l-Opra La Bohème, Lejl Imkebbes u l-Malta International Fireworks Festival Gozo Special fost attivitajiet oħrajn. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal kif il-kalendarju kulturali għal dan l-istaġun huwa mżewwaq b'diversi avvenimenti f'Għawdex li jiġbed l-attenzjoni ta' bosta Maltin, turisti kif ukoll nies tal-lokal. Aħna nemmnu li b'dawn l-inizjattivi qegħdin inkomplu nagħmluha l-għażla aktar faċli għal dawk kollha li jżrunu li propju jiġu ġewwa l-Gżira ta' Għawdex, però aktar minn hekk ukoll ikunu mbagħad qegħdin jagħmlu riklam tajjeb għal din il-gżira meta jmorru lura ġo gżirithom jew nkella lura f'pajjiżhom. U għakomplejajt li r-rebbija huwa żmien ideali sabiex wieħed iżur il-gżira Uċija u jipparteċipa fl-attivitajiet fil-beraħ hekk kif dan l-istaġun bħal f'ħafna reġjuni oħra Mediterrani huwa staġun ikkaratterizzat minn temp sabiħ. Il-Ministru Camilleri temm jgħid li dan kollu jawgura tajjeb għas-sajf li ġej, l-istaġun l-aktar popolari f'Għawdex fejn in-nies tal-lokal u t-turisti se jkollhom l-opportunità jgawdu l-istorja rikka, il-bajjiet sbieħ, l-esperjenza kulinari u l-firxa vasta ta' avvenimenti li d-Direttorat tal-Wirt Kulturali fih dan il-Ministeru qed iħejji biex l-esperjenza f'Għawdex tkun waħda memorabbli.